Wasal il-mument li niġġudikaw jekk hux aċċettabbli għalina jew le li nitmexxew minn gvern korrott. Kien dan il-messaġġ ewlieni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil waqt attività politika fil-każin tal-Partit Nazzjonalista fil-Ħamrun. Wasal il-mument mhux li nistaqsu aktar jekk dan hux gvern korrott. Issa wasal il-mument li niġġudikaw jekk hux aċċettabbli aktar għalina illi nitmexxew minn gvern korrott. Diki il-mistoqsija tal-2017. Jekk hux aċċettabbli aktar għalina bħala poplu illi nitmexxew minn gvern korrott. Simon Busuttil sejjaħ is-sena 2017 bħala s-sena tan-nies li matula l-poplu jerġa' jieħu lura pajjiżu fidejh. Din, però, ser tkun u rridu naħdmu biex tkun is-sena tan-nies. Is-sena illi fiha in-nies aħna il-poplu jerġgħu jieħdu lura pajjiżna f'idejhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista elenka l-viżjoni tiegħu ta' gvern tan-nies li lest iservi lill-poplu u li ma jalaqx għajnejh quddiem l-iskandli kif għamel il-gvern ta' Muscat. Huwa wieħed tmexxija imsejsa fuq l-integrità u l-verità. Jien ma nsabbatx, jien ma nwerżax, jien ma nikdibx, jien ma ninsulenta lil ħadd biex nasal. Imma jekk tridu mexxej ta' integrità, jekk tridu mexxej illi huwa b'determinazzjoni tal-azzar illi jasal. Jekk tridu mexxej illi jgħidilkom il-verità dejjem u kullum kien, allura jien qiegħataw u lest illi jinservi. Dik hija d-differenza bejni u Joseph Muscat. Matul id-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista irrefera l-President tal-Unjoni Ewropea u qal li min tant kien jaħdem kontra l-Unjoni Ewropea illum huwa salesman tal-Unjoni Ewropea. Huwa saħaq li dan juri l-kobor tal-ħidma tal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Simon Busuttil irrefera l-mewġa ta' populiżmu fl-Ewropa u fakkar li Malta wkoll hija mmexxija minn gvern populist li wettaq hijack tal-istituzzjonijiet pubbliċi huwa mibni fuq il-korruzzjoni u l-klijentaliżmu u jipprova jalaq ħalq min ma jaqbilx miegħu. Simon Busuttil tkellem ukoll dwar iż-żieda fil-prezzijiet tal-fuels u sejjaħ bħala ipokrezija il-weda tal-gvern ta' Muscat ta' politika ta' stabilità fil-prezzijiet. Fi Annar stess, politika ta' stabilità, prezzijiet tal-fuel irħas u stabbli. Għandek il-wiċċ fi Annar tgħidilna hekk meta għadek kif żidt il-petrol u diesel. Daw sfaċċati ma jafux jistħu. Quddiem din l-ipokrezija, Simon Busuttil jistieden lill-poplu biex jingħaqad miegħu fil-koalizzjoni kontra l-korruzzjoni biex noħorġu lil pajjiżna mill-isqaq li daħal fih. Tingħaqdu miegħi f'din il-koalizzjoni kontra l-korruzzjoni f'pajjiżna. Tingħaqdu miegħi biex il-pajjiżna noħorġuh mill-isqaq illi daħluh fih. Tingħaqdu miegħi sabiex nagħtu lil pajjiżna lura lin-nies. L-appell tiegħi huwa li kulħadd iqum fuq saqajh, li kulħadd jagħtu semu, li kulħadd iqum u jgħin jiġi għand il-Partit Nazzjonalista u jgħid jien lest inkun volontier, jien lest illi ngħin, jien lest illi naqsam din ir-responsabbiltà flimkien sabiex lil pajjiżna nerġgħu nagħtuh lura lin-nies. Claire Mifsud għal Nat News.